Is-settur tal-gaming f'pajjiżna għandu bżonn aktar minn 700 ħaddiem ieħor. Dan sostnieh is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri waqt li kienet jindirizza summit organizzat mill-kumpanija tal-awdituri il-KPMG. Komplejna tiraw kumpaniji lej pajjiżna, però sedim sitwazzjoni fejn in-numru ta' domanda ta' ħaddiema li qiegħda tirrikjesta din l-industrija huma ħafna aktar mid-domanda li nistgħu nagħtu. Ġifieri bħalissa hemm il fuq minn 700 vacancy fl-industrija tal-gaming. Is-Segretarju Parlamentari kompla jispjega li sabiex jiġi indirizzat dan in-nuqqas li qegħdin jirrapportaw il-kumpaniji tal-gaming li operaw f'pajjiżna saret ħidma biex jittellaw korsijiet skont il-bżonn tal-industrija. U allura l-Gvern sentejn ilu beda proċess fost oħrajn through l-European Gaming Institute of Malta li hija inizjattiva bejn il-Malta Gaming Authority u l-MCAST fejn hemmhekk jibdew jiġu kreati korsi apposta ħalli iktar Maltin jibbenefikaw minn din l-industrija. Qal is-suċċess fis-settur ma ġiex b'kombinazzjoni u sostna li l-infrastruttura tal-informatika b'saħħitha li għandha Malta flimkien ma' regolatur b'saħħtu u b'reputazzjoni komplow jattiraw aktar kumpaniji lejn pajjiżna. Huwa referaw wkoll għall-att tal-gaming li l-Gvern daħħal is-sena l-oħra u semma kif is-sena l-oħra twettqu 33 ispezzjoni mill-FIU kontra l-ħasil tal-flus. Sostna li fl-istess waqt bdew isiru 40 ispezzjoni oħra li mistennija jkunu lesti sa Lulju li ġej. Huwa sostna wkoll il-Gvern se jibqa' aċċessibbli għal partijiet konċernati kollha hekk kif il-Gvern għandu u se jibqa' jkollu idejh miftuħin għall-idejat ġodda fis-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.